Merħba għal din is-16 il-video lezzjoni fis-sensiela. Din id-darba se nibdew nitkellmu dwar il-macros. X'inhi macro? Macro nistgħu niddeskrivuha bħala sensiela jew lista ta' istruzzjonijiet li jien nista' nqabbad lil Word jagħmilli awtomatikament permezz ta' klikjatura waħda. Jekk għandi ċerta rutina li nirrepeti ta' spiss f'ħafna dokumenti, din ir-rutina nista' nirrekordja ħalli l-Word jiftakarha u darb'oħra jkun jista' jagħmilili waħdu. F'dan is-sens, macros huma speċi ta' programmi żgħar li jaħdmu fil-Word, però inti xorta tista' toħloqhom anki jekk ma tifhimx fi programmar. F'din il-video lezzjoni se nuri kif tista' tirrekordja sensiela ta' azzjonijiet u taħżinhom f'macro ħalli tkun tista' tuża fuq dokumenti oħrajn. Għal dan il-għan ippreparajt dokument qasir. Li se nagħmel b'dan id-dokument se jservi biss ta' eżempju biex naraw il-potenzjal tal-macros. Inti bħala qarrej tal-provi jew bħala kittieb tista' tuża l-macros biex jgħinuk f'xogħol ieħor. F'dan id-dokument qed naraw sensiela ta' kliem vers wieħed. Nosservaw li kull kelma hija mifruda bi spazju. Jien nixtieq inniżżel kull kelma f'linja għaliha u wara nirranġhom skont l-alfabet. Din l-operazzjoni għandha bżonn mill-inqas żewġ azzjonijiet. Inbiddel l-ispazji f'paragraph breaks biex kull kelma tibqa' f'linja għaliha. Dan nagħmlu permezz tal-find and replace. U nirranġa l-lista skont l-alfabet. Qabel ma nibda l-operazzjoni, nissettja l-Word biex jibda jirrekordja dak li se nagħmel. Mela, immur fuq it-tabella View. Nażel Macros u Record Macro. Fil-kaxxa li qed naraw hawnhekk, nittajpja isem għal macro. Nikteb xi ħaġa li tkun faċli għalija biex niftakar x'inhi l-funzjoni tal-macro. Fil-kastana se nikteb sempliċement macro test. Għalissa ma nagħtix każ l-għażliet l-oħra u nikklikja OK. Mela, minn issa kull ħaġa li se nagħmel fil-Word se tiġi rrekordjata. Meta nkun irrid inwaqqaf ir-recording, nikklikja fuq din il-buttuna żgħira li għandi hawn isfel li qed tidher fl-istatus bar. Nibdew billi nażlu id-dokument kollu biex naħdmu fuqu. Mela, immorru fuq Home, Select All. Issa, nerġa' mmur fuq Home Editing, imma din id-darba nikklikja Replace. Fil-kaxxa ta' fuq impoġġi spazju wieħed. Fil-kaxxa t'isfel nittajpja il-kodiċi għal paragraph break li huwa l-aċċent circumflax u littra P żgħira. Nikklikja Replace All. Qed jgħidli li sab li 8 każijiet. Mela, issa għandi kull kelma vers għaliha. Issa irrid nirranġhom skont l-alfabet. Inħalli kollox magħżul kif inhu u immur fuq Home, paragraf, l-erja tal-paragraf hawnhekk u fuq il-buttuna Sort li qed naraw hawnhekk. Nikklikja fuqha, se jitilgħu li xi għażliet hawnhekk nista' nħalli kollox kif inhu biex sempliċement jirranġali il-lista skont l-alfabet u nikklikja OK. Melissa kif qed naraw għandi il-kliem kollha wara xulxin skont l-alfabet. Issa, ix-xogħol li kelli bżonn nagħmel jien għamiltu, mela issa irrid inwaqqaf il-macro. Mela immur fuq il-buttuna li għandi isfel, l-stop u nikklikja. Għalissa ma jidher li tbiddel xejn. Fejn naf li l-macro ġiet irrekordjata.
nista' niċċekkja billi nerġa' immur fuq View, Macros, View Macros din id-darba. U hawnhekk qed nara issa li għandi il-makro li ikkrejajt jien, macro test. Issa, din se teqpa' hawnhekk u se teqpa' fil-Word anki jekk jien nagħlaq dan id-dokument. Għalhekk malli intella dokument ieħor fil-Word jiena nista' nuża din il-makro fuq dak id-dokument ukoll. U issa bessibni nagħmel dan. Mela, inneħħu dan id-dokument għalissa u intellaw ieħor. Hawnhekk nixtieq nagħmel l-istess ħaġa li għamilt fuq id-dokument ieħor. Imma din id-darba mhux se noqgħod nagħmel dak ix-xogħol kollu, minflok immur mill-ewwel fuq View, Macros, View Macros. Nażel il-makro li ħloqt qabel dik li jrid nuża u nikklikja Run. U kif qed naraw għandi x-xogħol lest issa, poġġieli il-kliem vers għalihom u irranġhom li wkoll skont l-alfabet. Mela kif qed naraw dak li għamilt fuq l-ewwel dokument issa irrepeta ruħu awtomatikament fuq dan id-dokument ukoll. Nerġa' nirrepeti, l-azzjonijiet li għamilt hawn huma sempliċement dimostrazzjoni ta' x'jista' jsir b'makro. Bħalma jafu min segwa l-kors ta' ċertifikat tal-qari tal-provi, wieħed jista' jagħmel makro biex tbiddel it-tipi tal-Malti l-antik għal Unicode pereżempju, jew saħansitra taqleb l-ortografija tal-Malti l-antika għal dik il-ġdida. Il-makros li għandi rrekordjati fuq il-kompjuter se jibqgħu fil-Word installati fuq dan il-kompjuter. Jista' jkolli bżonn makro li tkun installata fuq il-Word f'kompjuter tax-xogħol pereżempju. Inkun nista' ndaħħalha fil-kompjuter tiegħi tad-dar jew fuq laptop. Naraw kif nistgħu nagħmlu dan fil-video lezzjoni li jmiss.